5,000 persuna f'Malta u Għawdex se jkunu mistiedna jieħdu sehem fi stħarriġ intensiv dwar l-istil ta' ħajja li jgħixu fiha. L-għan ta' dan l-istħarriġ huwa li ġianalizzat kif l-affarijiet ta' kuljum jaffettwaw saħħet il-persuni. Ir-riżultati li joħorġu minn dan l-istħarriġ se jgħinu lill-Gvern ifassal l-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa għal-2020-2030. Fit-tnedija ta' dan l-istħarriġ, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li mill-4 l-persuni magħżula mir-Reġistru Elettorali se jirċievu invit sabiex jipparteċipaw għal dan l-istħarriġ. Dan fil-waqt li jiġu indirizzati nuqqasijiet li jistatem fis-soċjetà Maltija u li jistgħu jinfluwenzaw l-ugwaljanza tas-saħħa fost il-poplu. Il-persuni magħżula huma kollha tal-fuq minn 16-il sena. Minn Settembru sa Marzu rappreżentanti mill-kumpanija EY se jiltaqgħu ma' dawk magħżula u jistaqsuhom qatt ta' mistoqsijiet dwar l-istil ta' ħajja tagħhom. Dan il-proġett ħajkonsisti f'survey tal-popolazzjoni tagħna fejn persuni ħarċievu ittra d-dar biex jipparteċipaw. Aħna nħeġġu l-popolazzjoni biex jipparteċipaw ħalli aħna nkun nistgħu nfasslu politika aħjar għas-saħħa tal-persuni. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci żiedet kif apparti dan l-istħarriġ 11-il persuna mill-Ministeru għas-Saħħa u entitajiet oħra se jagħmlu job shadowing mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa dwar fatturi li ddeterminaw is-saħħa tal-persuna fosthom id-dħul finanzjarju li għandu. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jipparteċipa f'dan l-istħarriġ. Spjega kif sa Lulju li ġej il-Ministeru għas-Saħħa se jkollu l-ewwel riżultati ta' dan l-istħarriġ sabiex sal-aħħar tas-sena d-dieħla ikonna l-ewwel abbozz bl-azzjonijiet u l-prekawzjonijiet li se jittieħdu għal 10 snin li ġejjin. Huwa stħarriġ naqa' differenti minn tas-soltu, mhux qiegħed biss jitħarreġ affarijiet li huma direttament relatati mas-saħħa, imma qed jistħarreġ affarijiet illi jimpattaw fuq is-saħħa, pereżempju x'xogħol għandek, fejn tgħix, x'livell ta' edukazzjoni għandhom it-tfal tiegħek jew għandek inti. Dawk l-affarijiet kollha kemm tagħmel eżerċizzju fejn toħroġ fil-weekend, dawn l-affarijiet kollha jistgħu jimpattaw fuq is-saħħa tagħna. U allura aħna rridu nkunu nafu l-poplu tagħna x'inhuma l-affarijiet li jimpattaw fuq is-saħħa tiegħu biex inkunu nistgħu nindirizzawhom fis-snin li ġejjin. Dan l-istħarriġ se jsir b'investiment ta' 2,900,000 euro, il-parti kbira tagħhom fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia tkellem dwar l-importanza li fondi Ewropej jintużaw għal-qasam tas-saħħa. Jekk tinġabar data dwar il-lifestyle tal-Maltin u l-Għawċin illi fl-aħħar mill-aħħar jikkontribwixxu għas-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi. Bekk għal dan il-proġett allokajna 2.2 miljun euro ta' fondi Ewropej, preċiżament mill-Fond Soċjali Ewropew.